Il-Gvern se jibni stazzjon ġdid tat-tifi tan-nar fil-Furjana b'investiment ta' 3,400,000 euro. Dan il-proġett jikkonsisti fil-kostruzzjoni tal-istazzjon li għalih diġà permess tal-ippjanar u se jkun ukoll siżmiku. L-istazzjon se jkun mammar vetturi apposta biex joffri servizz aħjar fiż-żona tal-Belt, il-Furjana u l-madwar. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Emanuel Bsajla, spjega li wieħed mill-għanijiet ta' dan il-proġett se jkun li jħares u jipproteġġi l-patrimonju tal-UNESCO biex jekk ikun hemm xi nirien fil-belt li huwa sit tal-wirdinji, dan jiġi indirizzat mill-ewwel. L-ewwel nett ħajkun ikbar mill-istazzjon eżistenti u minflok 4 min-nies ħajkonna bejn 6 u 8 persuni u flok vettura waħda huwa maħsub illi jkun hawn 4 vetturi. Il-kap eżekuttiv ta' Projects Plus, James Kaminzuri, spjega li l-rwol ta' Projects Plus huwa li tmexxi l-proġett ta' kostruzzjoni tal-istazzjon. U permezz tal-riżorsi tekniċi speċjalizzati tagħha se tkun qed tassisti fl-akkwist u tindirizza l-iżvilupp fid-dettall arkitettoniċi, tal-inġenerija u tal-informatika. Niżviluppaw wieħed mill-ewwel fire stations li ħajkun skont in-normi rikjesti fl-Ewropa. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali, Byron Camilleri, spjega kif dan l-istazzjon se jservi biex il-komunitajiet tal-madwar jingħataw servizz aħjar u aktar effiċenti. Dan huwa parti minn kollana ta' investiment li qed nagħmlu għall protezzjoni ċivili sabiex niżguraw li s-sigurtà tal-Maltin u l-Awċin kollha tkun imħarsu sew. Il-Ministru għall-Proġetti Kapitali, Ian Borch, spjega li l-ftehim biex jinbena dan l-istazzjon se jwassal biex jiġu offruti l-aqwa kundizzjonijiet biex dawn is-servizzi jiġu mħadma fl-aqwa ambjent u bl-aktar effiċenza possibbli. Priorità issa tal-protezzjoni ċivili hija li toħloq infrastruttura aħjar minn fejn huma jistgħu jaħdmu u jkunu ta' servizz għall-poplu. Il-xogħol ta' infrastruttura fuq dan il-proġett mistenni jibda fl-2022 u wasmat li jitlesta lejn l-aħħar tal-2024.